Natura Maltia. Din il-bufula sewda, id dedikata ħafna lejn il-friħ tagħha. Tfittex possijiet bħal ġonna privati u weliqi bis-siġar biex tbejjed. Imma kapaċi titgerrex malajr mill-bejta bil-preżenza tan-nies fil-qrib. Ix-xogħol żdied sew hekk kif il-friħ faqsu. Malli żoqhom titlaq tfittex insett ieħor. Taqbdu u tiġi lura. I tagħmel dan mingħajr waqfin kull medja ta' 7 minuti għal 12-il ġurnata sħaħ sakemm jikbru. Xogħol il-missier u li jassess il-bejta mill-qrib minn kull forma ta' periklu waqt li l-lum tkun qed tfittex l-ikel. U jinaraf minn ras sewda u l-kappa tal-għajnejn iktar ħamranija minn tal-mara. Għalkemm mhux xogħol jipprova jagħti daqqa tit. Imma ma jafx għandu jagħmel. Joqgħod fil-ġemp josservalhom. Jerġa' jiġi jipprova. Ma jaqtax qalbu. Din id-darba suċċess.